Il-Kunsill Lokali ta' Ħallar għadu fil-għama dwar dak li se jiġri bil-kontijiet pendenti mill-attività tal-boxing li kienet ittellet f'Mejju tas-sena li għaddiet taħt it-tmexxija tal-eks-Sindku Nazzjonalista Helen Gawci. Gawci xahrejn ilu ftaħret li l-Kunsill mhux se jħallas l-ebda ċenteżmu mill-ispiża ta' 20,200 euro u qalet li se tħallashom minn buta lill-organizzaturi iżda kif joħroġ mill-aħħar laqgħa pubblika tal-Kunsill it-tnejn dan għadu ma seħħx u t-tmexxija ġdida taħt is-Sindku Mare Ameli qed jiffaċċja t-teddida ta' itri bl-avukat f'dan ir-rigward. Fil-fatt is-suġġett qajjem f'din il-laqgħa minn Meli stess, illi fakret kif il-Kunsill irċieva ittra legali mill-organizzaturi tal-attività fejn intalab il-ħlas tal-ispejjeż illi saru. Ħajlaqa ressaqt li rċivejna ittra legali mill-avukati tal-organizzaturi tal-boxing fejn qed jitolbuna nħallsu insomma l-ispiża qed jitolbu l-Kunsill. Hawnhekk Gawci ma tnifsitx. Kważi xarejn ilu waqt li ġiet intervistata fil-podcast ta' Ricky Caruana iwedet li se tuħu ħsieb kollox. Dik tħalt responsabbli jien għalija, mhuwiex il-Kunsill. Jien tħalt responsabbli għalija. Il-Kunsill laqgħet ħareġ 1 cent u qassa joħroġ 1 cent. Madankollu tnejn li għadda Gawci naqset milli tagħti rendikont ta' sitwazzjoni anke f'laqgħa preċedenti tal-Kunsill ix-xahar li għadda kienet ilmentati li ma kellix f'idejha l-korrispondenza mill-organizzaturi u talbet biex tingħata lettra ħalli ssolvi l-problema. Mela hekk jidher li l-organizzaturi tal-boxing qed ifikkosu l-Kunsill Lokali legalment biex ovvjament dajħu flusu. Dak li la faddiwli. Qed nirresqu issa lejn il-Kunsill. Mistek għaddejtu, meta bagħtu ilek mistek għaddejtu. Qed nirresqu lejn Ħalli konna mill-affarijiet jien nġibhomlok illum. U għamel biex nirriserva u nipproteġi Eżatt. kemm il-lokal u anka l-residenti. Għalhekk. U l-Kunsill innifsu. Sada jbatili. Fl-isfond ta' dan kollu, is-Sindku attwali spjegat kif wara din l-ittra il-Kunsill se jkollu jiltaqa' mal-istess organizzaturi biex is-sitwazzjoni tkun riżolta. Din ma kienx l-uniku problema li ħalliet it-tmexxija nazzjonalista f'Ħalar diskussi fl-aħħar laqgħa tal-istess Kunsill. Dan għax ġiet diskussa wkoll is-sitwazzjoni ta' torri ta' semaforu li kien qed jintuża legalment għal skopijiet privati. Għaldaqstant permezz ta' azzjoni legali issa il-persuna in kwistjoni se tkun qed tiġi notifikata biex tiżgombra l-post. Ħareġ ukoll li l-ftehim li għamlet Helen Gawci meta ma kienx għada Sindku u bla approvazzjoni tal-Kunsill attwali mal-okkupant tat-torri sar fil-preżenza ta' Joseph Farrugia bħala xut. Farrugia li ma jagħmilx parti mill-Kunsill iżda hu l-President tal-Kumitat Nazzjonalista f'Ħalar kien l-istess wieħed li għeddet lil viċi Sindku indipendenti Franċiska Tard passi legali. Kien ukoll għeddet lil organizzatur tal-attività tal-boxing meta dan mar javviċina lill-eks kap nazzjonalista Bernard Grek f'attività f'Ħalar stess b'appoġġ lil Helen Gawci meta ġiet sfiduċjata. Fl-isfond ta' interruzzjonijiet minn Gawci fil-laqgħa ta' tnejn ħareġ kif ukoll il-Kunsill qed jiffaċċja kontijiet pendenti ta' madwar 95,000 euro wara eżerċizzju li sar ta' din it-tmexxija ġdida sas-sena li għaddiet, jiġifieri meta kien hemm tmexxija nazzjonalista. L-ammont mistenni jiġi aġġornat il qudiem kif bħalissa qed jingħalqu l-kotba finanzjarji tal-2024.